Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bix-xewqa tajba ta' Transport Malta, Mapfre Middle Sea, Esprit Yachting, Mediterranean Yacht Sales Limited, Rolex. Tliet ġimgħat oħra l-Malta Young Sailors Club se jorganizzaw il-Malta Euromed Regatta li hija fis-16-il sena tagħha. Ħdejja llum għandna lil Anna Rossi li hija President tal-Malta Sailing Federation, però hija wkoll l-organizzatriċi ta' dit-tellieqa. Anna l-ewwel nett nirringrazzjak talli aċċettajt din l-intervista. Anna, x'inhi l-istorja wara l-Malta Euromed? Il-Euromed International Regatta bdiet 16 sena ilu. Aħna il-Malta Young Sailors fil-bidu kien ftit tfal ta' ġenituri akkaniti fis-sailing u deċidejna li namlu dil-regatta internazzjonali biex nagħtuhom iktar exposure. U bdejna l-ewwel darba b'20 tfal minn l-Indja, stranament, hekk il-bot, u minn Istanbul, mit-Turkija. U kull sena tikber, illum dis-sena għandna record entry ta' 200 Optimist Sailors u Laser Sailors minn 16 il-pajjiż. Li għalina rekord kbir għax aħna grupp ta' nies volontarjat. Da kollox jisir bil-volontarjat. Nis li jaħdmu għandhom xogħolhom u fil-istess ħin mbagħad irridu nagħmlu dan ix-xogħol. Huwa exposure kbir għal tfal tagħna u tpoġġi l-Malta fuq il-mappa u ġvera. Huwa contribute kbir għall sports tourism għax aħna ovvjament nis jiġu bil-katamaran, nis jiġu bil-ajruplan, il-lukandi, l-ikel, l-entertainment, da kollu jikontribwixxi lej il-sports tourism. Oltre hekk, dawk it-tfal li żar tfal li għadhom ma bdewx jisifru u jikkompetu kontra tfal barranin jistgħu jagħmluha mingħajr ma jitilqu minn Malta. Hija organizzazzjoni kbira għax inti oltre it-tfal li jiġu minn barra għandek is-safety on the water, għandek il-race committee, għandek il-ġurija internazzjonali, fuq l-ilma, fuq l-art trid tipprepararhom il-lunches, trid tagħmel il-launching area, tġib il-boats minn barra. Ġifieri hija organizzazzjoni ta' ħafna xhur u ta' ħafna xogħol. Anna, però is-suċċess wara dal-kampjonat, ġifieri n-numri biex telgħu hekk u speċjalment iktar minn numri il-pajjiżi, kif ilħaqtu dal-pajjiżi kollha? Jiena naħseb illi peress li t-tfal tagħna oħud minnhom jisifru u jmorru international events u qegħdin iġibu riżultati eċċellenti. Meta tara illi Victoria Schultheis fil-Europeans ġiet it-tielet fil-sezzjoni tal-bniet hija ħaġa prestiġjuża ħafna għal pajjiż żgħir bħal tagħna. Għax daw aħna rridu kull darba li nsifru rridu naqbdu ajruplan, nikru l-boats, ġifiri aħna spiża kbira biex immorru, mentre il-klabs barranin anka bejnietom għandhom kompetizzjoni. Allura jmorru bej klabb u ieħor dejjem jipparteċipaw, iktar jipparteċipaw f'regattas internazzjonali
Allura għandhom iktar exposure. Ġibna riżultati tajbin fin-2014, kellna ħafna riżultati tajbin. Allura, ovvjament, il-barranin jaraw MLT mal-Malta u jgħidu, daw jieħdu għan bis-serjetà. Mbagħad, oltre hekk, oltre riżultati, aħna meta niġu bħala hospitalità Maltija hija magħrufa. It's very friendly event, ġifiri, natuhom ħafna, il-lukanda, ġifiri għandhom ħafna x'jagħmlu fil-lukanda, jilqawhom, aħna nilqawhom, oltre hekk il-pajjiżi fejn għandhom ħafna kisħa bħal Svezja, Norveġa, il-Ġermanja, Slovenja. Hawnhekk sajf għalihom, jiġu hawnhekk qegħdin jibaħru u jitelqu ġewwa bajja bellezza. Ġifieri għandna ħafna vantaġġi, imma għal dan nur, għal dan suċċess ilna naħdmu da snin kollha. U jkollna ħafna, aħna norganizzaw ukoll ħafna clinics matul is-sena. Allura daw il-coaches li jġibu il-clinics hawnhekk huma ġejjin lura għal din il-kompetizzjoni. Għanna n-numri telaw sostanzjalment. Però inti tara xi inkwiet b'daw in-numri kbar, ġifieri ikun hemm xi darba meta intkom tidu tajdu sma' aħna nistgħu nwaqfu l-entries għal pereżempju 150 u daqshekk, jew inkella iktar ma jiġu merħba bihom. Aħna bil-forsi rridu nagħlquha, infatti l-event hija magħluqa. Għandna 200 u biex din għamluha suċċess irridu naħdmu it-triplu tal-li naħdmu is-soltu. Hemm responsabilità min-naħa tal-organizzazzjoni, mill-Malta Young Sailors Club, il-Race Committee għandha responsabilità kbira biex tmexxi it-tlielaq sewwa. Hemm il-ġurija li jridu joħorġu wkoll u jaraw x'inhu għaddej fuq l-ilma u li l-regoli huma kollha sejrin sew. Mbagħad hemm ħaġa oħra, aħna għandna bżonn ħafna nies, għandna bżonn ħafna nies volontarjat, għandna bżonn id-dajes fuq l-ilma għas-safety, għandna bżonn ir-race committee boat, għandna bżonn nies fuq l-art biex dawk kollha jiswew il-flus. U anzi, dis-sena konna fortunati illi għandna il-Middle Sea Mapfre li huma il-main sponsors tagħna. Il-qpija, oltre hekk, kollox jisir minn ġol club. U taf inti tibda tagħmel budget, int bħala club, imma mbagħad hekk għandek bżonn dajsa żejda, imħabba safety, trid toħodha, inti sa tajt le għax jiena għamilt budget hekk. Ġifieri ħanaraw kif ħammorru, tis-sena hekk naraw illi it's beyond our means. Il-200 jkollna nagħlquha qabel is-sena l-oħra. Ħasra, diġà rifjutajna parteċipanti, imma il-manpower idi li għandna. Jiena kuntenta ħafna li pereżempju ex-Optimist Sailors li bdew il-klabb li llum għandhom 28 sena, 30 sena, ħajġu lura biex jgħinuna, kollha taw kelmthom li ħajġu jgħinuna. Għanna ħafna ġenituri li ħajjnuna, għanna nis minn barra ħajjnuna. Issa nisperaw li we put it all together u tkun suċċess bħalma kienet kull sena. L-importanti huwa is-safety u li nagħmlu tlielaq tajbin. Għanna sponsorship. Għaliex sponsor għandu jħares lejn l-sport ta' ruħu partikolarment lejn dinghy sailing? Jekk aħna l-ewwel santa ħaġa, aħna iżola. Ġifieri il-baħar huwa investiment tagħna fl-isport. Allura di l-ewwel ħaġa kif qatt qabel, sports tourism. Għalfejn m'għandniex ikollna il-backing rigward sports tourism. Min-naħa tat-turiżmu iġġib ħafna u ħafna nies. Għax per eżempju, jekk iġġib tim ta' sport fejn m'għandhom qegħdin 10-12, datin inġibu aħna 200
tifel u tifla. U daw it-tifel u t-tifla jġibu l-ommom, il-missierhom, ġieli n-nannit, ħutom, ġifiri, di minn 200 jisiru 400-500. Ġifiri, biex insibu sponsor huwa dejjem diffiċli, għax mhuwiex spectator sport. U ġvera, ma tħalġru stadium, ma mhux fuq tennis court biex tarhom daw trid toqgħod bil-binoculars fuq il-blat u tarhom jekk int interessat. Allura sponsor jisiba ftit diffiċli biex jisponsorjana. Għalhekk napprezzaw il-fatt li il-Middlesea Mapfre ħaj jisponsorjawna dis-sena. Ovvjament huwa il-fatt li l-bniedem waraj huwa sailor u stess, allura japprezza l-fatt u x-xogħol li qed nagħmlu biex nintroduċu tfal għax ġewwa da pitada huma it-tfal li rebħu l-Middlesea Race fuq għati, jibaħru fuq boats oħrajn, jitelqu fuq boats il-kbar u jirrappreżentaw Malta madwar id-dinja. Għanna semmejna sponsorship. Imma intkom bħala organizzaturi x'tagħtu ħlura lill-sponsor? L-sponsor, per eżempju, il-dokumenti kollha, notice of race, il-sailing instructions, kollha għandhom il-logo, mbagħad il-boats għandhom l-stickers. Kull ma nagħmlu reporting fuq il-newspaper ħajkun, infatti l-event jisimha il-Middlesea Euromed Middlesea Mapfre. U l-logos qegħdin kollha hemmhekk. Intajru l-bnadar tagħhom, ġifieri t-t-shirts kollha, allura daw tfal dejjem jilbsuhom it-t-shirts, dak u li nagħtuhom lura. U exposure fuq il-gazzetti, fuq il-television. That is about all, ġifieri. U kif qed ngħid, il-bniedem huwa akkanit fis-sailing, allura it's a very good sponsorship. Għajt, għanna l-aħħar ħaġa appell dati u appell lin-nies biex forsi jiġu jaraw x'qed nagħmlu. Jien l-appell tiegħi huwa l-ewwel ħaġa lil minu interessat fil-burdija. Jiġifieri anke jekk m'għandekx tfal. Jien l-appell tiegħi huwa ejjew għajnuna għandkom dingi, ejjew għajnuna. Żgur tieħdu pjaċir u sodisfazzjon taraw dawk it-tfal fuq id-dajes. Ġifieri minu interessat fis-sailing jiġi jgħinna għandna post għal kulħadd. Tieni ħaġa, nappella lil pubbliku jiġi jara daw it-tfal kemm huma kapaċi. Kapaċi għax tfal żgħar minn 7 snin. U l-event ħassir fil-17, fl-20 u fil-21 ta' Diċembru minn filgħodu sa wara l-ofsinar, mill-10 ta' filgħodu sal-3 ta' wara l-ofsinar. Tistgħu tarawhom għax qiegħda fil-bajja tal-Millieħa, ġifieri fuq naħa waħda jew fuq oħra tarawhom. Tiġu fuq il-bajja fid-9 ta' filgħodu tarawhom jarmaw id-dajes. Ġifieri nappella issibtu l-ħadda weekend ejjew u waraw daw it-tfal kemm huma dedikati u kemm huma kapaċi. Nirringrazzjaw lil Anna Rossi, nirringrazzjaw il-Malta Young Sailors Club tal-li organizzaw event bħal da tfal, nixtiequlhom kull ġid minn hawnhekk lil kulħadd u nappellaw lill-pubbliku biex fit-tielet ġimgħa ta' Diċembru jinżu sal-bajja tal-Mellieħa u magħna jsegwu dawn it-tlielaq. Il-Viking Sailing Club kienu u għadhom klab strumentali sabiex jintroduċu it-tfal fl-sport tal-ruħ. Ħadej għandi l-Gerald Portanier li huwa il-Commodore tal-Viking Sailing Club. Gerald, l-ewwel nett nirringrazzjak tal-li aċċettajt din l-intervista. Gerald, jiena rajt Facebook post tiegħek fejn inti għadt li Chris Bolton se jagħmel records, jipprova jistabbilixxi rekord bejn għalija u Malta u biex il-fondi jmorru għall-klabb. X'se tagħmlu bihom dal-fondi?
Il-Viking Sailing Club bħalma tajjeb inti, waħda mill-funzjoni iktar importanti tagħna huwa li nintroduċu l-isport tal-ibburdjar l-tfal. It-tfal minn kull livell u minn kullum kien ta' Malta. Saħna su 10 snin ilu kellna premises Hayworth u s-sena li għaddiet ġejna evicted għax kien hemm bżonn sigurtà nazzjonali. Ġejna mogħtija premises ieħor ġew Hayworth stess u il-fondi primarjament għandna bżonnuhom biex aħna nirristrutturaw dan il-premises li bħalissa mhux jgħid fi stat li jista' jintuża. Bħalmatlek il-fondi ħajintużaw biex nirristrutturaw u ikoll hawnhekk ħan nirringrazzja ftit lil-Yachting Malta li permezz tagħhom diġà ħadna ammont ta' fondi biex ikun nistgħu nibdew daw ix-xogħlijiet, fil-fatt ix-xogħlijiet bdew. U anki il-Royal Malta Yacht Club li bħalissa qegħdin jihhostjawna fil-premises tagħhom ta' biex aħna fil-fatt dis-sena stajna narġgħu nibdew l-iskola tal-ibburdjar tru il-Kunsill Malti tal-Isport. Għandna pedament tajjeb fejn aħna kombinazzjoni sena u nofsilu konna xtrajna 8 dajes ġodda tal-klassi topper u anki konna batna sailor minn tagħna li kien jitrejnja magħna jikkompeti fil-World's Championship ġewwa Wales. Dan kollu waqaf, issa nispera li ftit iż-żmien ir-rota tarġa' tibda tdur, nerġa' nibdew nużaw daw id-dajes naqlawhom minn ġo storage, għandna d-dajes l-oħra wkoll u narġgħu nibdew anki nikkompetu f'nationals aw Malta ranking events nagħmlu regattas tagħna kemm għad-dinghies li huwa l-funzjoni primarja tagħna u anki għal-jottijiet fejn diġà bdejna fil-fatt norganizzaw xi tlielaq. Gerald, għandek xi appell lill-awtoritajiet, lin-nies, lil xi sponsors, xi ħadd li qed jisimak bħalissa? L-awtoritajiet l-appell tiegħi huwa komplu bil-programm ta' anti-obesity, dan huwa sports, aħna soltu hawnhekk ġieli ġbarna mal-40-50 tfal fejn mhux biss nagħlmuhom l-isport tal-ibburdjar imma jitalmu teamwork, rispett lejn il-baħar u rispett lejn xulxin. Appell lil kwalinkwa sponsor huwa li jkun jista' jgħinna biex aħna nirristrutturaw malajr kemm jista' jkun u narġgħu niġu fil-livell li konna. Nirringrazzjak ħafna ta' din l-intervista. Aħna minn Nozz se nkomplu nsegwu il-progress li qed jagħmlu l-Viking Sailing Club u nixtiequlhom kull ġid. Il-ġimgħa l-oħra fuq il-Facebook page tal-Viking Sailing Club der appell għall-għajnuna għaliex Chris Bolton li huwa membru tal-Viking Sailing Club se jagħmel crossing bejn Sqallija u Malta fuq laser sailing dinghy biex jiġbor fondi għall-klabb. Ħdejja llum għandi lil Chris Bolton li se jagħmel din il-crossing. Chris, l qed nirringrazzjak tal-li aċċettajt din l-istedina. Issa il-motivazzjoni wara din l-idea li għandek minn fejn ġiet? Il-motivazzjoni huwa bażikament biex nixbor fondi għal-Viking Sailing Club. Il-club kif forsi ħafna nies jafu ġew evicted mill-premises tagħhom xi sena ilu minħabba l-proġett tal-Forzi Armati u għandhom bżonn ħafna fondi biex jerġa' jibnu dak li kellhom fil-passat. L-idea bażikament mhijiex ġdida, l-idea oriġinat fil-1980 meta missier Jeff kien għamel l-istess crossing fuq laser ukoll minn Sqallija Malta. F'temp ta' 20 sija 10 minuti. L-appell tal-ġimgħa l-oħra kien propjament għal dajsa u għal ftit għajnuna. Sibtu din l-għajnuna? Mhux tal-li sibna l-għajnuna, tal-li fi żmien 10 minuti tal-post fuq Facebook kien hemm membru tal-klabb li offra li jiġi bil-jott tiegħu biex itellana Sqallija u jeskortani lura lejn Malta fuq il-laser. U fi ftit minuti wara dak kien hemm membru ieħor tal-klabb illi offra purament li jsellif lill-laser tiegħu. Issa, laser mhix eżattament l-iktar dajsa komda biex anki tagħmel sija fuqha, għaseb wara li tkun fuqha l-20 sija. It-training minn meta se jibda u x'inhuma d-dati tiegħek, it-target date tiegħek biex tagħmel din il-crossing? Il-training diġà beda fil-fatt, il-training fiżiku diġà beda, il-training fuq il-laser għandu jibda fi żmien ġimgħatejn li ġimgħat oħra.
Bħala targets qed nimmiraw għall-aħħar ta' Mejju jew bidu ta' Ġunju tas-sena d-dieħla. Għandek xi appell? Appelli hemm. Appell għal daqsxejnuna huma diversi. L-ewwel ħaġa għandi bżonn huma ftit spares biex nġormi għal-laser. Jiġifieri jekk hawn xi ħadd li għandu laser dingi li forsi jista' jsellif li xi spares, luħ, mas, centerboard, rudder, anything li għandu xi saħli fil-ħall ovvjament. Noħodhom miegħi bħala backup. Appell ieħor ovvjament huma lill-awtoritajiet biex jgħinuni niffaċilitaw il-permessi u d-dokumentazzjoni li hemm bżonn għaliha dil-event. U ovvjament appell lil kwalunkwe bniedem li jista' jagħti xi forma ta' donation għal dil-event biex ngħinu l-Viking Sailing Club. Chris, għalissa se tagħmilha waħdek. Jekk jiġu lasers oħra u jgħidu isma' ħanamluha miegħek. Xtajt? Bil-qalb kollha. The more the merrier, anzi pjuttost ngħinu l-xulxin, nittrejnjaw flimkien u nagħtu kuraġġ l-xulxin. L-sport tal-luħ huwa vast ħafna. Biex nibdew għandna l-aktar ammont ta' regoli u biex inkomplu għandna ammont enormi ta' kampjonati kemm kontinentali u anke mondjali. Dan huwa għaliex għandna ħafna klassijiet ta' dajjes diversi. Dan l-aħħar kont qiegħed inħares mill-viċin li l-klassi li ffurmat ruħha pjuttost reċentement, il-klassi GC32. Din hija dajsa magħmula mill-carbon fiber. Hija twila 12 metru u wisha 6 metri. Hija katamaran, jiġifieri għandha żewġ tiqxur. L-arblu tagħha li jdur huwa twil 16 metru u nofs. Għandha 3 qluħijiet, il-mainsail, il-qluħ ta' wara li jkopri 60 metru kwadru, il-ġib dan il-qluħ huwa dak ta' quddiem li huwa ferm iżgħar u jkopri 23 metru kwadru. U mbagħad il-ġeniker li jintrema quddiem meta d-dajsa tkun niżla mar-riħ li jkopri 90 metru kwadru. Id-dajsa, inklużi it-3 qluħijiet, tiżen kollha kemmi 950 kilo biss. Din id-dajsa twildet f'dik li ngħidula l-era l-ġdida tal-qluħ, jiġifieri fl-2013, meta l-America's Cup telqu fil-bajja famuża ta' San Francisco b'dajjes simili iżda li kellhom tul ta' 22 metru. Id-disinn ta' din id-dajsa kien spunt mill-America's Cup bid-differenza li l-klassi GC32 huma dajjes ferm iktar sempliċi u għal daqstant ferm iktar affordabbli. Id-dajsa tiżarma malajr. Toqgħod u tinġar ġo container jew fuq trailer normali. Waħda mir-regola tal-klassi li sakemm il-qluħijiet ma jġarbux ħsara irreparabbli, kull dajsa tista' tbiddel qluħijiet darba fis-sena biss. Il-GC32 u każ fejn it-tradizzjoni jinelbet mit-teknoloġija f'kull sens. Dajjes li m'għandhomx kontrakarina iżda li għandhom isa ġwejnħa li tinżel fl-ilma u li għandha l-parti tisfel li jimdawra. F'7 nodi tar-riħ dawn id-dajjes jibdew jolew sakemm jinqataw mill-ilma u letteralment jibdew itiru. Kif jinqatam mill-ilma jibda tiela l-veloċità u dawn huma kapaċi jtellaw veloċità daqs il-katamaran li jaqsam għal sqallija, Jean de la Valette. Dawn huma dajjes li kapaċi jtellaw 40 knot, ovvjament bir-riħ biss. 40 knot fuq l-ilma, b'użu tar-riħ biss hija veloċità remarkabbli. Iżda qed jiġi żmien fejn il-baħħara kif jidraw id-dajsa ftit iktar jibdew itellaw id-dirattura iktar veloċità minn hekk.
Bħalissa hemm 5 timijiet li qegħdin jiffurmaw parti mit-tur, jiġifieri li qegħdin itelqu b'mod kostanti. Hemm però żewġ dajes oħra li qegħdin jinbnew bħalissa u għaldaqstant 7 GC32s itelqu fuq l-ilma żgur ser jħallu impatt pożittiv ħafna. Tajjeb ngħidu li d-dajes jinbnew Dubai minn Premier Composite Technologies li speċjalizzaw fl-użu ta' carbon fiber kemm għall-industrija tad-dajes kif ukoll f'setturi bħall-arkitettura, karozzi, ferroviji u anki aeroplani fost l-oħrajn. Din il-klassi tellaq ftit li xejn bħal klassijiet oħra bħal TP52 bħal RC424. Jiġifieri jażlu 5 destinazzjonijiet, jittrasferixxu ruhom u jtelqu tliela osra kuljum għal 4 tiem fila. Bil-kondizzjonijiet li għandna Malta hemm possibilità li jekk jirnexxinna nħajruhom jiġu, ir-rekord il-ġdid tal-veloċità jintlaħaq hawnhekk. Aħna beħsiebna nkomplu nsegwu din il-klassi għaliex kif rajtu hija klassi attiva, eċitanti u moderna li fiha hemm ħafna interess fuq bażi internazzjonali, saħansitra anki mill-medja. Ix-xewqa li xi darba nilqgħuhom hawn hija kbira. Din tkun ta' opportunità għal Malta u wkoll għal min għandu qalbu l-isport tal-ruħ.